Il-festa tal-ħalib li saret fil-jum tal-ħadd fil-Gargur rata t-tendenza mdaqsa li minkejja li l-ġurnata sebħet b'temp kemm xejn imsaħħab xorta attendi tal-attività. L-iskop ewlieni tal-attività kien li ssir promozzjoni għal prodotti li huma magħmula mill-ħalib. Il-ġelat tal-irkotta u l-metodu tradizzjonali ta' kif issir l-irkotta kienu l-iktar li spikkaw. Mario Attard spjega r-raġuni wara l-idea tal-ġelat tal-irkotta. Mela, l-irkotta ta' Malta hija xi ħaġa unika xi hija l-ewwel prodott fuq il-ħalib, mhijiex by product, mhijiex xi ħaġa raġa tarġa' sajjara. Bekk il-ġelat jiġi tagħma totalment differenti. U stqarmana li l-idea kellha storja twila. Min-naħa tagħna nistgħu nikkonfermaw li l-ġelat kellu toma bnina. Intant, wieħed seta' jara l-proċess ħieħ ta' kif issir l-irkotta bil-metodu tradizzjonali filwaqt li seta' jduqha dak il-ħin stess. Waqt festa tal-ħalib it-tfal kellhom l-opportunità li jaħilbu u setgħu jirkbu fuq pony għal dawra żgħira. Filwaqt li kienet qed tindaq mużika minn kantanti Maltin, grupp ta' nies imlebsin beħwejx tradizzjonali allegraw lil folla preżenti b'istrumenti folkloristiċi. Is-segretarji parlamentari Rodrik Galdes u Stefan Buontempo żaru l-festival. Intant fil-każin tal-Partit Laburista tal-istess lokalità it-tellet wirja marbuta mal-ġimgħa l-kbira. Fiha wieħed seta' jara l-ort tal-Ġezzemani flimkien ma' diversi pitturi, oġġetti u xejn iżgħar tal-ġimgħa l-kbira, xogħol ta' Ċalivella, Pier Muscat u Clifford Daġus.